Waqt it-tielet edizzjoni tas-Simpozju Nazzjonali ta' Malta li jindirizza l-istat tal-arti tnediet il-Karta għall-istatus tal-artist. Il-prinċipji ġenerali jistabbilixxu li kulħadd għandu dritt tal-libertà artistika. L-artisti kollha għandhom igawdu mill-istess trattament u aċċess għal strutturi u riżorsi u l-artisti għandhom jingħataw garanziji fir-rigward ta' drittijiet ta' assoċjazzjoni u ta' rappreżentanza minn unions, organizzazzjonijiet u gruppi ta' attivisti. Il-kap tal-istrateġija tal-Kunsill Malti għall-Arti Adrian De Battista qal li b'din il-karta l-interessi tal-artisti se jitħarsu minn leġiżlazzjoni rilevanti dwar l-impjegi u l-promozzjoni ta' prattiċi tajbin fuq il-post tax-xogħol. Bażikament din il-karta qed tartikola u tikkonsolida aspetti li diġà kienu b'xi mod magħrufa jew inkella kienu qegħdin diġà preżenti fil-politika nazzjonali tagħna, imma qed tpoġġihom flimkien b'mod li jiftehmu kemm min qiegħed jaħdem fis-settur u kemm minn dawk li qegħdin jimplementaw u jiżviluppaw il-politika kulturali tagħna. Iż-żeffina Sera Vella qalet li bħala artista taraf l-importanza ta' dan il-pass fis-settur tal-arti. Charter importanti ħafna għalina biex il-vuċi tagħna tinstema' u biex id-drittijiet tagħna wkoll insaħħuhom bħala artisti f'dan is-settur li għandna Malta. L-aċċess naħseb li huwa waħda mill-prinċipji ta' dan iċ-charter li huwa verament importanti. L-aċċess li nkomplu l-iżvilupp tagħna bħala artisti nkomplu nitalmu, nipprogressaw ukoll f'dan is-settur. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li din il-karta saret wara konsultazzjoni pubblika u tiżgura li kull azzjoni tkun timxi mal-viżjoni fit-tul biex jitjieb l-istatus tal-artisti f'Malta. Aħna konna tajna commitment li ħanitkellmu mal-artisti u niddiskutu b'mod strutturat u fil-fatt kull sena jittella simpozju fejn nistiednu l-artisti kollha li jixtiequ jiġu hawnhekk biex nitkellmu flimkien u nistradaw it-triq quddiem għat-tisħiħ tas-settur kulturali u kreattiv skont l-istrateġija li diġà hija ppubblikata. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall qal li dan is-simpozju u spazju kruċjali minħabba li jgħin fil-konsultazzjoni mal-artisti.